Is-seba' tiġrija tal-programm sinjuri kienet l-edizzjoni 2022 tal-BOV tazza l-kbira. Numru wieħed Bambino de Flot, żimel Franċiż, 11-il sena, iben Kalus Fenjo
u Queen de Gosset, missju minn Noel Baldacchino, f'Malta ġela darbtejn, rebaħ darba u ma plejsja għat. Min numru 2 id-debba Zvediża barra minn, debba ta' 10 snin iben l-Amerikan Pine Chip u id-debba barra Rita, debba Zvediża. Għawek ser tkun missju għamin Clint Vassallo, ġewa pajizna ġri 13 darba, rebħed darba u ħadet 7 pjazzamenti. Min numru 3 id-debba Infinite Night, debba Zvediża ta' 7 snin, bint Scarlet Night u Infinite Dream, it-tnejn Amerikani. Missju għamin Charles Camilleri, ġewa pajizna ġri 3 darbiet għal 2 rebħiet u pjazzament wieħed. Min numru 4 Antoine Dubourg, żimel Franċiż ta' 12 sena, iben Oyonnax u Pinab Dubourg, illu missju minn Redent Magro. Dan iż-żimel ġira 26 darba ġewa pajizni għal 11 rebħa u 5 pjazzamenti, illum qiegħed jiddefendi r-rebħa tiegħu tas-sena l-oħra. Min numru 5 għandna lil dak li huwa Dynamite Life, żimel Zvediż ta' 9 snin, iben Order by Fax u Orchide Danu. Hawnhekk ser ikun missju minn Kerstin Galja ġewwa pajjiżna ġara 12-il darba għal 3 rebħiet u 5 pjazzamenti. In-numru 6, Dudu de Boer, żim stallium Franċiż ta' 9 snin, iben Lord Angot u Nana de Boer. Ser ikun missju bħas-soltu minn Jean-Claude Pace, s'issa ġewwa pajjiżna ġara 6 darbiet għal 2 rebħiet u 3 pjazzamenti. Bin-numru 7 kenna lil Andante, żimel Franċiż ta' 12-il sena, iben Handu Vivier u La Pernelle. Ser ikun missju bħas-soltu minn Zazua Cherise Farrugia, li żarġerreja li għandna f'din it-tiġrija. Ġewwa pajjiżna ġara 19-il darba, rebaħ daħla minnhom u ddaħal 9 darbiet fil-pjazzamenti. Bin-numru 8 għandna lil Kavjar du Vivier, żimel Franċiż ta' 10 snin, iben l-istallium Kiwi u Kea du Vivier. Ser ikun missju minn Rodney Gatt. Kavjar du Vivier ġara darbtejn ġewwa pajjiżna u ġie pjazzat fid-darbtejn li huma. It-tieni fil-lira jiftaħ għan-numru 9 Dunbar, żimel Franċiż ta' 9 snin iben Luke de Star u Ima de Hooks. Illum missju minn Cliferty Calleja ġewwa pajjiżna diġà ġara 15-il darba kellu 4 rebħiet u 4 pjazzamenti. In-numru 10 Charming Soldier żimel Zvediż ta' 9 snin iben l-istallium Maraġa u id-debba MT Charming Iwa. Ser ikun missju bħas-soltu minn Paul Galja. Dan iż-żimel li kwalifika minn ġol Klassi Gold diġà ġara 21 darba ġewwa pajjiżna rebaħ 5 darbiet u ħa 6 pjazzamenti. In-numru 11 huwa Gigantwell żimel Olandiż ta' 9 snin iben l-istallium Franċiż Lavju u Ushi Dragon Olandiża. Ser ikun missju bħas-soltu minn Charles De Giorgio żimel ieħor li kwalifika mill-Klassi Gold u kellu diġà 20 tiġrija ġewwa pajjiżna li minnhom rebaħ 10 u pjazza 7 darbiet. In-numru 12 Unstoppable żimel Ġermaniż ta' 10 snin iben l-Svediż Zola Boko u id-debba Arnie's Angel. Ser ikun missju bħas-soltu minn Karl Caruana. Dan iż-żimel ġara 3 darbiet ġewwa pajjiżna u 3 darbiet kien pjazzat. Sinjuri għawek, din taraw l-aħħar battuti għawek qabel il-bidu tal-edizzjoni 2022 tal-BOV tazza l-kbira għawek il-tiġrija prinċipali fil-kalendarju Malti ta' tiġrijiet ġewwa pajjiżna għawek din taraw il-dawn il-12 il-parteċipant wieħed minnhom ser jikteb ismu fl-istorja għawek tal-dana il-kampjonat. Bin-numru wieħed għandna lill-Bambino de Flot 2 barra minn. 3 Infinite Night, bin-numru 4 Antoine Dubourg, 5 Dynamite Life, bin-numru 6 Dudu de Boer, bin-numru 7 Andante, 8 Kavjar du Vivier, mittini fil-lira, numru 9 Dunbar, 10 Charming Soldier, 11 Gigantwell, bin-numru 12 Unstoppable, 2640 metru, jibdew minn issa għal dawn il-parteċipanti, bidu emmek tajjeb għal parteċipanti kollha fost l-aktar. Veloċi għanna l-Antoine Dubourg il-mek li jimmur mill-ewel ma ta' uddim f'din il-fazi tal-tiġrija mal-naħata baratija u għandu l-dak li juwa. Emmek Dudu de Boer li jibda veloċi u koll mur jiprofa jihodlu il-kman ta' din it-tiġrija għek. Jean-Claude Pace, Redent Magro jiprofa jirreżisti għek permess ta' Antoine Dubourg, però finalment ikun Dudu de Boer li qed jinnexxilu jimur fuq uddim jakkwista tul vantaġġ jagħlaq uddim Antoine Dubourg l-ewel sorpriża tal-ġurnata nistgħu ngħidu hija din.
Awek huwa Dudu Debouwer li mar fil-kmand, però Antoine Dubourg jinqala immedjatament minn waraha awek biex imur issa fil-lidu barra minn segwi lil dawn ta' quddiem. Imbagħad għandna lil dak li huwa Caviar du Vivier kif ukoll Dynamite Life li tira tajjeb fil-ħames pożizzjoni. Wara dawn isibu postom hemmhekk dak li huwa żimel ta' Clifford Callejja Dunbar, segwit minn Charming Soldier għal Paul Gallia kif fuq quddiem. Issa huwa Antoine Dubourg awek li mar fil-kmand fejn qegħdin taraw lil Redent Magro li issa serjala l-ewwel 1000 metru ta' din it-tiġrija fuq quddiem taħt l-attakk immedjatament hawnhekk minn Caviar du Vivier huwa Rednegat hawnhekk li prova jagħmel id-differenza għal darb'oħra b'dan iż-żiemel hawnhekk Caviar du Vivier li issa iċċedi hemmhekk mill-attakk li kien qiegħed jagħmel fuq il-leader ta' tiġrija, però minn naħa ta' barra attakk ieħor ġej din id-darba minn numru 11 hemmhekk iż-żgħir imma Albini Gigantwell li bħalissa jmur tnejn fuq in-naħa ta' barra ma' Antoine Dubourg. Naraw kif ser tiżvolġi din it-tiġrija b'Antoine Dubourg li għadu dejjem fil-lid, però diġà kellu numru ta' sfidi hawnhekk fil-tiġrija koll hemmhekk jidher ukoll li dan iż-żiemel Gigantwell qiegħed jieħu xi ftit tal-kmand hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija mill-istess Antoine Dubourg li qiegħed iżomm in-naħa ta' ġew hawnhekk il-gurva ser tkun favurih minn hawn madwar 50 metru ieħor jidħlu għall-aħħar 1000 metru dawn iż-żwiemel hawnhekk b'Gigantwell mal-naħa ta' barra ta' Antoine Dubourg hemmhekk Caviar du Vivier u Dudu Debouwer ikomplu jsegwu f'dik għall-ordni minn barra minn Dynamite Life u tiela bil-mod il-bod Bambino de Flot tlieta fuq in-naħa ta' barra l-nowel baldakkino hekk kif fuq quddiem jerġgħu jdaħlu ger ieħor nistgħu ngħidu hekk jibdew jinqataw mill-insegwituri tagħhom Antoine Dubourg, Gigantwell u Dudu Debouwer. Mbagħad għandna lil barra minn Bambino de Flot min-naħa ta' barra wkoll tilgħajn hemmhekk Charming Soldier segwiti minn dak li huwa hemmhekk il-żimel Dunbar lista jibda jinqala fuq in-naħa ta' barra għal Clifford Callejja Dynamite Life qed jipprova jagħmel l-istess fuq quddiem Antoine Dubourg u Gigantwell ilhom ras imbras nistgħu ngħidu hekk aktar minn 1000 metru f'din il-fażi tat-tiġrija warajhom dejjem Dudu Debouwer u Bambino de Flot tiela Charming Soldier Sinjuri arawk fil-ħames pożizzjoni għal Paul Gallia veloċi dan iż-żiemel fit-tmim tiegħu meta fuq quddiem qed ikollna forsi lil Gigantwell li jrexxiel jieħu l-vantaġġ. Gigantwell minn Antoine Dubourg, Dudu Debouwer qed ifittex l-ispazju, Charming Soldier mandaħa ta' barra huwa Paul Gallia li jmur fuq quddiem. Paul Gallia u Charming Soldier, Charming Soldier u Paul Gallia, Infinite Night mandaħa ta' Rejna Charles Camilleri, hawnhekk qed intaraw li Charming Soldier joħroġ nebbieħ. Charming Soldier u żagħżugħ Paul Gallia li joħroġ nebbieħ hawnhekk f'din l-edizzjoni tal-BOV tazza l-kbira Infinite Night tmiem mill-isbaħ ukoll għal din id-debba ta' Charles Camilleri li missju għall-ewwel darba minnu, però tkollha tikkuntenta bit-tieni pożizzjoni sinjuri dan iż-żiemel żgħir kemm tridu qalbu kbira l-aħħar 300 metru tiegħu huma hemmhekk tremendi u jkun Charming Soldier hawnhekk li niżel ismu fuq it-tazza l-kbira l-edizzjoni 2022 għall-ewwel darba wkoll għal Paul Gallia kif ukoll għal sidien ta' dan iż-żiemel propju Charming Soldier hawnhekk is-sinjuri François u għal-karwana għek li nexilom jikbu koll isimom fuq dan it-trofew tant prestigjus Paul Gallia u Charming Soldier 300 metru ta' antologija. Veloċità tremenda, tlita fuq in-naħa ta' barra. Ħareġ hemmhekk bl-attakk finali tiegħu jnexxielu joħroġ rebbieħ minn Infinite Night Bambino de Flot u Dudu Debouwer li jala wkoll fir-raba' pożizzjoni b'dak li huwa Antoine Dubourg. Ir-rebbieħ tas-sena l-oħra jala fil-ħames post kif sajdu taraw sinjuri tiġrija mill-isbaħ kif dejjem nistennew mill-edizzjoni tal-Tazza l-Kbira. Dan huwa ż-żiemel tas-sena sinjuri Charming Soldier. Sinjuri hawnhekk kif stajtu taraw ir-rebbieħ ta' din l-edizzjoni ta' din is-sena ovvjament tal-BOV Tazza l-Kbira 2022 ikun iż-żiemel Żvediż numru 10 Charming Soldier kif diġà preżentajnieh qabel it-tiġrija. Charming Soldier huwa iben l-istaljun Żvediż Maraġa u wkoll id-debba MT Charming iwa huwa żiemel imsewwi ta' 9 snin kif għedna li ġera pjuttost ħafna mill-karriera tiegħu kollha ġewwa Sweden fejn hemmhekk kien rebaħ is-somma globali ta' 522,200 krona Żvediża. L-aqwa ħin tiegħu barra minn Malta kien dak ta' minuta 12.5 li għamel fuq tiġrija fuq distanza ta' mil ġewwa il-korsa ta' Mantorp. Hawnhekk nistgħu ngħidu hekk li Charming Soldier
kellu nistaw ngħidu hekk ġewwa pajjiżna karriera diġà sabiħa imżewqa b'ħafna rebħiet u pjazzamenti, nfakru li bil-21 bidu li kellu ġewwa pajjiżna u fatt it-tiġrija tal-lum kienet 22 waħda tiegħu ġewwa pajjiżna kien diġà rebaħ 5 darbiet u pjazza fil-6 darbiet oħra. Charming Soldier kien żimel li għadda għal din il-kompetizzjoni minn ġewwa il-klassi Gold wara illi nistgħu ngħidu hekk irnexxielu hemmhekk jirbaħ waħda mill-tiġrijiet kwalifikatorji u mbagħad kien ha hemmhekk dak li huwa t-tieni post fil-semifinali fejn id-darbtejn kellu ħinijiet tajbin ta' waħda 15.9 fil-kilometru u waħda 15.7 fil-kilometru. Fit-tiġrija tal-lum waqaf rekord nazzjonali fuq id-distanza ta' 2640 metru dak ta' minuta 13.5 illi jisboq biftit punt wieħed ta' sekonda ir-rekord illi kien ta' Joker Dechoiselle dak ta' waħda 13.6 fil-kilometru fuq id-distanza ta' 2640 metru.